l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-familja mandu l-ħadd li kien jerfa fil-vari tal-ġimgħa l-kbira. Beda jerfa fil-vari meta kellu biss 18-il sena. Primarjament meta kont tifel żgħir, il-vari kienu jaffaxxinawni. Ovvjament hawnhekk hawn set sabiħ għall-qormi u kont nara dawk l-irġiel reffija jerfgħu taħt il-var b'dik is-serjetà u refgħu qormija li tant aħna magħrufin għaliha. Għalidna li biex wieħed ikun jista' jerfa' waqt il-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira, wieħed irid ikun membru f'waħda mill-5 fratellanzi li hemm f'ħal-qormi li huma tas-Sagrament, tal-Madonna tar-Rużarju, taċ-Ċintura, ta' San Mikiel Arkanġlu u ta' San Giuseppe. Huwa fil-fatt membru fil-fratellanza ta' San Mikiel. Għal Spiru l-ġimgħa l-kbira hija s-sena kollha. Matul is-sena kull fratell irid jieħu sehem f'servizz fil-parroċċa biex jikseb il-punti ħalli jkun eleġibbli biex jerfa'. Dan isir minħabba li d-domanda hija waħda kbira biex wieħed ikun reffieħ. Ġeneralment kull fratellanza tagħti l-opportunità li reffija li f'sena tintrefa' vara miż-żgħar filwaqt li s-sena ta' wara tintrefa' waħda mill-kbar bħal dik tal-aħħar ċena, il-vara l-kbira u dik tad-depożizzjoni. Tkellimna ma' Spiru dwar il-ħobża jew il-balla kif isejħula l-qriema li trabbitlu matul dawn is-16 sena li ilu jerfa' fil-vari tal-ġimgħa l-kbira. U għax tarmana li l-balla għalkemm mhix attrajenti hija komda. Hawn minsiba bħala l-ħobża tal-irfieħ. Hawnhekk nużaw it-terminu balla bħalma semmejtlek. Estetikament ma tantx hija attrajenti, però fejn tidħol għall-irfieħ hija komda. Għal fattu raġuni hawnhekk għall-qormi ir-refa' tagħna titlob li l-bastun indurulu. Allura tisib il-pożizzjoni. Ovvjament jekk tikber ċertu estrem tiġi daqsxejn skomda mbagħad, imma diment li tkun ta' ċertu size, komda xi tsib il-pożizzjoni mal-ewwel meta terfa'. Imma l-balla kif titrabba? Għaxi ma' snin terfa' sena wara sena trabbi bħal kallu. Tkun jibsa. Mhux bħal ewwel darba rfajt, il-ġilda tkun tarija, ma li tmiss il-bastun tibbies mal-ewwel. Tiġi tkun komda, hawnhekk hawn ċertu vari ta' ċertu toqol, allura bħalma qedlek hija komda ħafna. Bajnejn jixalu li jiġdu l-imħabba li għandu Spiru Bonanno lejn din it-tradizzjoni irrakkuntanna l-iktar refa li hija tant tal-qalbu. F'dawn is-16 sena sissa l-iktar refa li għadha l-qalbi fl-2019 meta rfajt fil-vara l-kbira. Ir-raġuni hija li għalija l-vara l-kbira hija l-qofol ta' kull proċessjoni, il-kruċifiссjoni.